Il-mozzjoni li ressaq il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fil-Parlament biex l-omiċidju ta' Daphne Caruana Galizia jkun diskuss b'urġenza ma kellix tiġi aċċettata mill-Speaker. Dan qalu l-avukat ta' esperjenza Joe Brincat f'opinjoni li deret fil-ġurnal L-Orizzont tal-ħamis. L-avukat Brincat spjega li meta jkun hemm investigazzjoni għaddejja mill-Pulizija li tista' twassal biex persuna tkun mixlija b'reat, il-Parlament m'għandux jiddibatti dan kollu. Huwa sostna l-argument tiegħu b'rapport dwar mozzjoni li kienet tresqet fl-Ingilterra mill-House of Commons u l-House of Lords dwar abbozz ta' liġi fuq miżuri qiebsa dwar it-terrorizmu. Mela, l-Speaker kien mhux biss raġunevoli, kien qed jimxi skont il-liġi. Għaliex il-Parlament u kwalunkwe bniedem fl-awtorità ma jistax jitkellem fuq każ li jkun pendenti f'kumpilazzjoni jew ġejja kumpilazzjoni. Brincat fakkar ukoll f'każ lokali fejn l-eks Prim Ministru Edi Fenekadami kien ġie mwiddeb mill-qrati Maltin u Ewropej propju għax qabeż il-limitu. Kien hemm il-każ famuż ta' Malta, meta il-Prim Ministru għamel press conference u fiha qal kif żewġ imħalfin x'għamlu, x'mamlux, ma miftehmu, kif tkellmu u eċċetera, eċċetera, u qal imma daw issa se resquhom il-qorti. Il-Qorti Kostituzzjonali Maltija qalet li kisirlhom id-drittijiet fundamentali tagħhom. Każ ta' dibattitu ma kien ikun hemm ebda kontroll effettiv fuq xi ngħad fil-Parlament, partikolarment jekk l-abbozzi imsemmija jkunu tresqu wara li saru l-arresti meħtieġa għax jista' jkun hemm domanda parlamentari li titlob informazzjoni li jista' jippreġudika l-każ u jxekkel iċ-ċans ta' smigħ xieraq. Dan speċjalment jekk ikun każ jew suġġett li qed jaffaċċja skrutinju partikolari anke mill-midja. Għalhekk, spjega Brincat, Adrian Delija fil-borom ta' Simon Busuttil rid iħawwat kawlata ta' proċeduri parlamentari kemm il-Prim Ministru li wiegħed li jsir dibattitu xorta waħda u kemm l-Speaker ma setgħux iħallu l-Parlament isiru qisu xi qorti għax kull kumment li jingħad jista' jkun żbaljat. L-avukat temm jgħid li b'talba bħal din jidher l-Oppożizzjoni Nazzjonalista nesiet li teżisti s-separazzjoni tal-poteri u fuq kollox is-saltna ta' dritt li dak li jaqa' taħt il-qrati ma jagħtix vot jew ġudizzju lill-Parlament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.